400 investitur li kienu investew flushom fil-Lavallet Multi-Manager Property Fund ingħataw raġun mill-arbitru għas-servizzi finanzjari li sab li n-numru ta' operaturi finanzjari ħatja ta' negliġenza b'danni li jaqbżu 3,9 miljuni euro. L-operaturi li kontrihom ittieħdet id-deċiżjoni huma l-Lavallet Fund Sikaf PLC, il-Valletta Fund Management PLC u l-Bank of Valletta. Fl-ilment tagħhom l-investituri kienu qalu li huma sofrew danni ta' telf ta' flus, riżultat ta' negliġenza minħabba sales practices żbaljati fil-mod kif inbih il-Lavallet Property Fund mill-Bank of Valletta. Qalu wkoll sofrew danni minħabba l-mod kif il-Property Fund ġie maniġġjat mill-Valletta Fund Management meta n-numru ta' fondi oħra li fihom investa l-Lavallet Property Fund bil-flus tal-investituri kienu jiksru r-regoli tal-prospett tal-istess Property Fund. Dan il-ksur sar f'numru kbir ta' fondi u b'mod ripetut u kontinu u pratikament beda minn meta ġimnidi il-fond fl-2005 u kompla sa ma ġie xolt fl-2012. L-ilmentaturi kienu wkoll qed jilmentaw dwar il-mod kif l-istess Bank of Valletta fil-kwalità tiegħu ta' kustodju tal-fond li kellu jkun il-watchdog għall-investituri żgħar u jiżgura li kollox kienet isir kif suppost spiċċa żvija lill-investituri meta mhux biss ma rrapporta l-ebda ksur ta' regoli iżda rrapporta li kollox sar kif suppost. L-arbitru ordna lil dawn l-operaturi finanzjari biex bejnietom ħallsu l-kumpens lill-investituri għat-telf li ġarbu l-investituri f'danni ta' madwar 3,440,000 euro apparti li mhux legali. Sa dan it-tant fi sqarrija l-Bank of Valletta qal li qed jevalwa d-dettalji tad-deċiżjoni u li l-bord tad-diretturi se jkun qed jiddiskuti dan il-każ u jiddeċiedi dwar l-azzjonijiet xierqa li għandhom jittieħdu fl-aħjar interess tal-bank.